احنا بنلم بطل، احنا بنلغي بالاندبندنسا وتصفيتا اللي افوستاينا تايزنا. راديو 101 يبرزنتا المشية على الاندبندنسا. Il-ġraja ta' ħafna pajjiżi żviluppati jew li għadhom qed jiżviluppaw hi dik li f'xi żmien jew ieħor involvit esperjenza ta' ħakba u movimenti li ħadmu għal iktar drittijiet u identità. Ħafna drabi dan il-proċess kien wieħed diffiċli ħafna u ma kienx nieqes minn oppressjoni, konflitt u vjolenza. Għalhekk nistgħu ngħidu li kważi kull pajjiż jew ġens għadda minn perjodu ta' ħakma tul l-istorja tiegħu. Pajjiżi li saftit ilu kienu forza koloniali, fil-moddi kienu jifformaw parti minn imperu ieħor. L-Ingilterra li kienet l-aħħar ħakma koloniali li kienna f'pajjiżna, madwar 2000 sena ilu kienet tifforma parti mill-imperu Ruman. Ruma kienet tifforma parti mill-sfera ta' influenza Griega, qabel ma saret belt qawwija u b'saħħitha. L-Istati Uniti tal-Amerika kienet tifforma parti mill-Imperu Ingliż sakemm ħadita kontra l-ħakma koloniali Ingliża u fl-1776 iddikjarat l-indipendenza. Tul dawn l-aħħar seklu hi saret l-iktar pajjiż b'saħħtu fid-dinja bi-sferi ta' influwenzi kbar. Dan il-programm se jħares lejn kif Malta għaddiet ukoll minn diversi ħakmiet u kif wara tant snin taħt saltniet differenti ikisbet raja fidea u l-indipendenza. L-insensila se tixtar l-iktar personaġġi, ħsibijiet, movimenti u ġrajiet li sawru l-indipendenza tagħna, kif ukoll li huma l-akbar sfidi li għandha quddiemha Malta, issa li ċ-ċittadini tagħha għandhom il-kontroll ta' tmexxija u d-destin tagħhom. Se nagħmlu wkoll taqbiliet ma' pajjiżi oħra fil-mod kif inkisbet l-indipendenza, u xi problemi li ħabtu wiċċhom magħhom dawn il-pajjiżi qabel u wara li saru indipendenti. F'din is-sensiela se jagħtu semhom diversi nies mitħla tal-istorja, il-politika, il-letteratura u l-ġurnaliżmu. Imma qabel ma nibdew inħarsu lejn il-mixja għall-indipendenza ta' pajjiżna, naħseb li tkun ħaġa tajba li nagħtu ħarsa lejn ilgħala l-bniedem għall-iktar minn 3000 sena li hemm ħares sabiex jikkonolizza u b'hekk kellna tant imperi li twaqfu issaħħu, stanew u eventwalment iddajfu u spiċċaw b'xi mod jew ieħor. Hemm xi filosofija partikolari wara din il-kilba għall-art, riżorsi u poter? Ilgħala kena nisimgħu b'tant ħakmiet koloniali li ġabu l-erda sħiħa ta' komunitajiet. X'kien hemm wara l-avventuri notorji tal-Conquistadores u l-ħakma kifra awtoritarja Sovjetika li bl-iskuża tal-ideoloġija ħadet ħafna vantaġġi minn fuq il-pajjiżi satelliti tagħha. Il-professur Henry Frendo ilu għal dawn l-aħħar 35 sena jagħmel studji speċjalizzati dwar il-ħajja soċjali u politika Maltija. U wkoll magħruf bħala ex-editur tal-ħajja u ta' The Bulletin, kif ukoll għal kotba Party Politics in a Fortress Colony, reċentament il-ktieb The Origins of Statehood. Naħseb hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq in-natura vulnerata tal-bniedem jekk tridux, jiġifieri li l-bniedem naturalment ifittex illi ikabbar il-poter tiegħu, is-seta' tiegħu, imparti biex jissopravivi u imparti biex jiddefendi ruħu kontra ħadd ieħor u biex inaqqas ir-riskju milli jiġi espost
għal-aggressjoni minn ħadd ieħor. Jiġifieri għandek taħlita naħseb jiena ta' motivi illi tul l-istorja kollha tal-bniedem ġelu lil ġens jaħkem fuq ieħor, il-poplu jinvadi ieħor. Tribujiet ġin samuru lura għazmini ġifiri l-faraoni ġvera l-bibbja fil-testament l-antiku ħafna qabel għandek ħafna poteri li miex fenomenu di ġifiri ta' dawn l-axħar żewġ sekli huwa fenomenu ħafna eqdem minn hekk. Naturalment inti qed tistaqsi fuq il-konkistadores. Il-konkistadores naturalment huwa perjodu meta kellek ċertu titjib fil-navigazzjoni kellek koll l-esplorazzjoni l-ħila li minn Spanja, minn Portugal taqsam l-oċean u tmur fl-Ameriki mbagħad naturalment emmekka kellek attrazzjoni kbira, kellek id-deb pero kellek ukoll l-mentalità ta' superiorità l-idea illi ċiviltà nisranija kattolika kienet waħda superjuri illi kienet il-miżura unika biex ngħidlek ta' ċiviltà u allura min ma kienx jikkonforma ruħu magħha kont tqisu bħala barbaru, bħala eretiku, bħala xi ħadd illi ma jistax isalva ruħu, bħala xi ħadd illi huwa biex ngħidlek qed jisfidak kważi. Però naħseb illi l-ikbar motivazzjoni kienet il-deb u il-rikkezzi illi permezz tal-iskoperta tal-Ameriki bdew jiġu fil-peninsula Iberika, f'Spanja u l-Portugal. Kienet ukoll naturalment biex inħarsu li aspett forsi fejna fina pozittiv, missjoni ta' skoperta ukoll, missjoni ta' taħila kbira tal-bniedem, tal-kapaċitajiet naturalment tal-bniedem. Però jekk tħares li għamil punto di vista tan-nies li ġew aggrediti, illi ġew stuprati, illi ġew misruqa, illi ġew anki meqruda, permezz anki ta' inċidenti ta' ġenoċidju, eċetera, allura naturalment dina x'ċiviltà kienet, x'superjorità fil-fatt kienet. Kienet superjorità primettiva. Tistaqsini mbagħad fuq il- sal-ħakma kifra autoritarja sovjetika. Mekka naturalment niġu lura niġu għal-seklu 20, il-rivoluzzjoni bolġevika fl-1917. In-between, naturalment, għandek ħafna konflitti oħrajn, għandek qabel xejn l-imperi mill-lat Ewropew, għandek l-imperi il-kbar, l-imperu Ingliż, kellek qablu l-imperu Olandiż. L-imperu Portugiż, mhux biss fl-Ameriki, anki fl-Asja. Mbagħad fis-seklu 19 għandek iktar viċin tagħna biex ngħidlek fil-Mediterran l-imperu Franċiż li jestendi fl-Alġerija, fit-Tunezija. U l-imperu Ingliż li huwa l-ikbar imperu sa dan il-perjodu illi għalkemm tilef fil-kolonji Amerikani. Fl-1776, famuża dikjarazzjoni tal-indipendenza Amerikana kif ta' fint, madan kollu kellu possessjonijiet kbar oħrajn kiseb magħhom b'mod partikolari l-Indja, l-ikbar waħda minnhom. U wkoll beda jikseb postijiet oħrajn, speċjalment fl-Afrika fejn l-Imperu Ingliż ħa ħafna artijiet, l-Eġittu wara l-1882 speċjalment. U f'dal kuntest, allura naturalment għandek tensjoni anki bejn il-kapitalizmu, l-imperializmu, il-gwerra kbira b'mod speċjali li teffettwa lil-Russja gżarista ħażin, Russja gżarista li baqgħet periferali fl-Ewropa, kif fil-fatti ġeografikament, imma baqgħet tiġi skonfitta mill-Ġappun u wara mill-Ġermanja. Huwa proprju f'dak l-ambitu ta' skonfitta, ta' disfatta, ta' aqs fuq il-frontiera, ta' irtirata, ta' nuqqas ta' provizjon tal-frontline russu, illi jimbet l-passjoni ta' Lenin illi iwiet id-dinja, iwiet l-art, iwiet il-ħobs, iwiet il-paċi, u jirnexxilu f'ċertu sens, jaqdil il-Ġermanja f'ċertu sens. Għaliex jekk tara trattat ta' Brest-Litovsk illi ġiffirmat biex issir il-paċi
minna ta' Russja, Russja telfet xi terz mill-art tagħha. U dik hija rivoluzzjoni bolġevika f'dak il-kuntest il-gżar jabdika u hemmhekk għandek poter ġdid, poter ideoloġiku, poter marxista-leninista. Illi l-ħakma tiegħu mhix sempliċement hija reliġjon ġdid kważi. U naturalment għandek l-espansjoni Russa illi tibqa' sejra anki wara t-tieni gwerra dinjija meta diversi pajjiżi fl-Europa tal-Vant jaqgħu taħt il-ħakma u l-influenza Russa, ma mhux biss Russa Sovjetika, Marxista-Leninista, ġifieri għandek ħakma territorjali u ekonomika imħalta ma dominju ideoloġiku. Viżjoni ta' kif tħarre d-dinja, soċjalista, komunista, antikapitalista, antiimperialista, eċetera, però fil-fatt l-imperu Sovjetiku naħseb wieħed jista' jsejħlu hekk huwa imperu, daqskol imperu ieħor u f'ċertu sens forsi iżjed minn hekk ukoll. Naturalment illum inħarsu li hija mod differenti għaliex dak kollu sfaxxa, ma sakemm sfaxxa ħadd ma kien jazzarda illi jerfa' rasu wisq għaliex hemm wisq eżempji ta' repressjoni li għadhom ħajjin fil-memorji tagħna. Il-firxa tal-kolonializmu kienet ukoll marbuta ma' supremazzija ta' pajjiżi koloniali fuq qawwiet koloniali oħra. Din il-ġirja għal ħatfa tal-poter baqgħet fi żminijiet riċenti. 200 sena ilu l-ikbar żewġ potenzi koloniali, il-Gran Bretanja u Franza, spiċċaw jiggwerraw bejniethom għal kważi 20 sena sħaħ. Sakemm l-imperatur Napoleon ħareġ tellif u safa eżiljat fil-gżira remota ta' Santa Elena fin-nofsinhar tal-Atlantiku. Fi żminijiet iktar riċenti l-ħakma brutali u l-firxa maġla tan-Nażiżmu kienu l-kaġun tat-tieni gwerra dinija. Qabilha it-taqtija bejn xejn inqas minn ħames imperi kbar faqgħu l-ewwel gwerra dinija. Għalfejn il-kolonializmu xtenet u dam daqshekk minkejja li l-poplu kien sar ħafna iktar edukat u ċivili fil-pajjiżi ħakkiema koloniali. Għalfejn dawn rridu ixerdu daqshekk l-influenzi tagħhom. X'nifhmu bil-kelma sfera ta' influenza? X'differenza tgħaddi bejna u bejn kolonja? Il-għala Malta kienet daqshekk esposta għal konflitti koloniali. Malta naturalment minħabba l-pożizzjoni ġeografika tagħha, minħabba l-portijiet tagħha kien hemm momenti fl-istorja meta kienet esposta għal l-ambizzjonijiet imperjali u anki inqabdet xi konflitti koloniali. Kien hemm momenti wkoll naturalment meta Malta ma kienx daqshekk importanti. Però il-kolonjaliżmu ixteret għaliex kien hemm ħafna fatturi, per eżempju, inti qed titkellem fuq il-kummerċ, il-kummerċ marittmu, qed titkellem fuq in-navy, qed titkellem fuq swieq, qed titkellem fuq minjeri, fuq riżorsi naturali li inti tista' tisfrutta minn pajjiż li tkun taħkem. Qed titkellmu jiġifieri fuq in-naf, jekk qed titkellem fuq il-Malaja, titkellem fuq il-gomma, per eżempju, jekk qed titkellem fuq il-Gold Coast, qed titkellem fuq id-deb, fuq l-Afrika t'isfel. Hemm diversi kafe, te, ruxmata materja prima li tista' ġġib minn daw il-territorji li tkun tipposjedi. Apparti minn hekk tista' tużhom ukoll bħala swieq, jiġifieri inti tista' tieħu il-materja prima minn għandhom, tipproduċiha, tagħmilha l-added value, tiġi tqum iktar u terġa' tbih kielhom u taqla u naturalment tħaddem in-nies tiegħek f'dak il-mod u taqla minn fuq il-kolonji tiegħek sess li minn għandhom tkun ħadd qabel xejn il-materja prima. Jiġifieri dan huwa ċiklu ta' interess illi jibda jaffettwa il-ħajja kollha għax inti qed tgħid għaliex edukati u ċivili u xorta jibqgħu ħakkima koloniali. Dik hemm rajda xi ħaddiem f'xi fabbrika li jaf l-għajxin tiegħu għal materja prima li tiġi mill-imperu, mill-kolonji li huwa jaħdimha u jerġa' jirriesportah ħielhom u permezz ta' hekk allura qed jgħix għandu l-għajxin tiegħu. Jew kellha xi ħadd baħħar jew xi ħadd illi qiegħed jkollu opportunitajiet fid-dinja li kieku żgur ma kienx ikollu, kieku mhux għax pajjiżu kien jippossjedi dak l-artijiet dak it-territorji, u għandu skop ħafna ikbar
Mill-liki kukin ikoll, jow nkella mur ħajda l-ċaħat illi inata artijiet fertili ġeneralment f'pajjiżi maħkuma fejn allura mbagħad seta' jmur u l-familja tiegħu u jibda jaħdimhom u jipproduċihom u jgawdi jbih il-prodott illi jipproduċi minn dawk l-artijiet. Ġifieri hemm ħafna komplessitajiet fiha di. Essenzjalment hija waħda ta' sfruttament, hija relazzjoni ta' sfruttament ta' abbuż ta' dominju, però tagħti wkoll minħabba l-ħtiġijiet ekonomiċi illi hemm marbuta magħha għal ħafna żvilupp ukoll. Pereżempju, inti biex tista' tagħmel il-kummerċ trid ittejjeb il-komunikazzjonijiet. Nagħtu każ trid tagħmel it-tren. Issa biex tagħmel it-tren trid twitti l-art, trid toffroq il-foresti. U allura tibda ġġonġi belt ma' belt. U għafċertu sens svilupp u għafċertu sens progress. Anki jinnaf metodi ġodda, per eżempju, ta' fejqan, ta' kura, etlaq li kultant it-taħlit bejn razza siġib ħafna mart u kol ġdijt li l-popli nattiv ma' jkunu xie fil-ħu għalieħ. Però iġib u kol, uħut mill-iskoperti, ħafna drabi teknoloġiċi li huma Ewropej, li allura setaw u kol jintużaw l-lat mediku u xjentifiku. F'dawn il-koloni. Issa għaliex Malta kien daqs hekk esposta. Esposta essenzjalment minħabba l-portijiet Malta x'kellha. Malta kellha pożizzjoni, kellha portijiet ippija ma kellha xejn partikolari. Oriġinarjament kellha s-siġar, kellha linja, kienet tagħmel oton, oton tajjeb ħafna, forsi l-qawwa oton. Kienu jrabbu l-bewla u l-ħmira hawnhekk kienu famużi għal ħafna snin il-bewla u l-ħmir Maltin, kienu anke jiġu esportati, huma l-Ispanjoli kienu forsi l-aqwa kwalitajiet. Ta' bejjem li kienaw. Imma l-bqija l-interess strateġiku ta' Malta, naturalment il-fatt li ġew il-kavalliri għamel minn Malta stat, għaliex speċi ta' stat, għaliex Malta qabel kienet iżjed blat. Għal-Feniċi kienu naturalment kummerċanti, u allura kienu jużaw il-portijiet. Ir-Rumani li kienet tidħol fl-isfera ta' influenza tagħhom fil-Baċir Mediterraneo kollu li kien parti mill-imperu. Sa ċertu punt l-istess japplika għall-Ellenizmu, għall-Impero Grek, u mbagħad fil-Medjuevu kellek ħafna feudatarji differenti, però Malta kienet ma kienitx xi ċentru ta' attività kbira wisq. Li Malta tibda ssir stat bl-attributi ta' stat huwa meta jiġu l-Kavalleri, meta Karlu Ħamsa jagħti Malta bħala fewdu. Lill-ordni ta' San Ġwan meta daw jitkeċċew mit-toroq. Allura Malta hemmhekk għas il-fruntiera iżjed minn qabel fis-sens li għandek l-Imperu Ottoman Musulman fuq naħa. U l-Mori naturalment Musulmani wkoll fuq naħa t'isfel tal-Mediterran u Malta illi hija xempju li hija bastjon sur litteralment u metaforikament tal-Kristjaneżmu. U mekka Malta tħul pożizzjoni ta' fruntiera, pożizzjoni li sa ċertu punt komplet biha fi żmien Franċiżi u komplet biha fi żmien l-Ingliżi. Dawn ta' dawn l-ideali u aspirazzjonijiet koloniali naraw ukoll ħsibijiet filosofiċi li ma kinux jaqblu li bniedem jew ġens għandu jaħkem fuq ħadd ieħor. Wara kollox ħafna nies u movimenti ridu li pajjiżhom jikseb l-indipendenza sabiex jiksbu iktar jeddijiet u jkollhom iktar demokrazija. Il-filosofija tal-indipendenza hija lek ħafna drabi minsuġa ma' dik tal-libertà tal-individwu. Fil-ħames seklu qabel Kristu, il-filosofu Sokrates kien tkellem dwar il-libertà tal-individwu u l-importanza li wieħed ma jagħmilx ħsara lill-ajru. Aristotele li kien wieħed mill-ikbar dixxipli ta' Sokrates kompla jisħaq iktar dwar dan il-kunċett. Plato minnaħa l-oħra ħareġ bl-idea ta' soċjetà iktar kumpatta li għandha teżamina n-natura tal-moralità u l-ġustizzja tal-istat. Ta' min qis li f'dawn iż-żminijiet fil-Greċja kellna l-iżvilupp ta' ċiviltà urbana minn komunitajiet li kienu tribali, agrikoli u primittivi.
Ir-rabta bejn il-ħsieb demokratiku u indipendenti kienet turi ruħa f'diversi minn dawn l-ibliet Griegi bħal Sparta u iktar u iktar f'Ateni. Hawnhekk kien hemm ugwaljanza legali għal kulħadd, kunsilva ta' 500 membru u assembleja sovrana u leġislattiva li kienet tassew effettiva. Ironikament, it-tisħiħ ta' demokrazija għamel l-Ateni qawwa navali li nfirxet madwar il-Mediterran. Imma dawn l-bliet Griegi kienu ħafna drabi jiffurmaw unjoni bejnietom, ħalli kollhom iktar kummerċ u anki ħarsu rwieħhom kontra edewwa komuni. Dawk l-bliet Griegi li ma kinux kapaċi jiffurmaw unjoni jew federazzjoni bejnietom, waqgħu vittma ta' qawwiet kbar bħal Maċedonja, il-Kartaġiniżi u anke l-Imperu Ruman. Anke dawk li bliet iktar b'saħħithom li fl-aħħar mill-aħħar mal-milja ta' żmien ġew f'idejn ħakmiet oħra, komplew igawdu ċertu awtonomija u privileġġi. Dawn il-kunċetti ta' interdipendenza u autonomija narawhom b'mod limitat tul il-ħakma Rumana li barra kollox kienet waħda iċ-ċentralizzata ħafna. Tul il-Medjuevu dawn il-kunċetti deru mill-ġdid fil-qawmien tal-Belt Stat. Kien hemm każijiet fejn Malta gawdiet mill-awtonomija meta kienet kolonja? Il-kelma kolonja wieħed irid joqgħod attent kif jużaha għaliex l-użu kontemporanju tal-kelma kolonja gi rigwarda ġeneralment l-imperializmu espansjonista Ewropew ta' dawn l-aħħar żewġ sekli tlieta. Jiġifieri fi żmien ir-Rumani kienu jgħidu kolonja, kienet tfisser xi ħaġa differenti, kienet tfisser forsi municipju, kienet tfisser kolonja anke f'sens etniku. Ta' nies illi marru s-sett li għaw ximkien, nina fil-kolonja tal-Maltin fl-Amerika jew fl-Australja. Meta ngħidu kolonja jiġifieri aħna ġeneralment qegħdin nifhmu possessjoni ta' poter espansjonista illi estenda il-kontroll territorjali tiegħu mhux biss fuq il-frontieri tiegħu bħala pajjiż, imma estendihom għal territorji oħrajn illi huwa ħakem. Ġifieri fl-istorja tal-imperjaliżmu meta ngħidu kolonja jekk ngħidu fil-każ ta' Malta pereżempju, Malta ittieħdet mill-Ingilterra fil-ġlieda mal-Franċiżi effettivament fl-1800 permezz ta' trattat internazzjonali li rrikonoxxa dik il-possessjoni Ingliża permezz ta' trattat ta' Pariġi u wara tal-Kongress ta' Vienna jiġifieri sal-1815, saret kolonja fl-1815 u mod speċjali iktar u iktar fl-1835 meta l-ewwel darba kellha kostituzzjoni ta' kolonja. Inatat kostituzzjoni ta' kolonja, mhux kostituzzjoni rappreżentattiva, imma inatat il-body politic, l-istruttura amministrattiva politika fir-rapport tagħha mal-metropoli f'dal-każ Londra ta' kolonja. Mbagħad f'dak il-kuntest ta' kolonja komplet tiżviluppa. Naturalment wara ħafna pressure min-naħa tal-mexxejja Maltin. Tul moviment patriottiku liberali wara nazzjonalista illi dam deċenni biex internament tkabbar l-autonomija ta' dik il-kolonja. Biex tikseb anzi l-autonomija ta' dik il-kolonja, għaliex kolonja mhix autonoma, kolonja hija mid-definizzjoni tagħha stess suġġetta. Mentri autonomija tfisser li inti jkollok rajk f'idejk. U allura l-ġlieda tal-Moviment Patriottiku Liberali Malti, tal-Moviment anki Nazzjonalista Malti wara x'kienet illi tikseb l-autonomija. Jiġifieri, il-ġlieda għall-libertà tal-istampa fis-snin 30 tas-seklu 19. Wieħed jista' jħares liha fil-kuntest ta' ġlieda għall-awtonomija. Il-ġlieda għall-vot, għad-dritt tal-vot fl-elezzjoni tal-Kunsill tal-Gvern, anki vot l-istret limitat, imma almenu ikun hemm xi Maltin li għandhom dritt jeleġġu Maltin oħrajn biex ikunu fil-Kunsill. Hija parti mill-ġlieda għall-awtonomija. Il-ġlieda biex inti jkollok il-maġġoranza tal-Maltin li huma eletti fil-Kunsill. Ejja, autonomija akbar, għaliex inti tistamba tiddetermina x'liġi tgħaddi u x'liġi ma tgħaddix fil-Kunsill. Meta titkellem fuq l-autonomija kif jifhmuha l-iktar bħala gvern responsabbli, hija fażi iktar definita, iktar maturata ta' autonomija.
اللي انت كيف في الكاستامالتا في 1921 تكسب الفين ريسبونسابلي في زمن الانجليزي سواء شي في السر اللي انت عندك كابينت مالتي عندك كابتا ستات مالتي عندك لجزلاتورة اللي تنحي شي سفيري بريجيزي تا اتفتايت per esempio relazioniet esteri يو per esempio materia ta difisa اللي يبقى ريزرفاتي البوتنزا امبريالي تنحي داوك però انبات الجستيوني اكونوميكا politica, culturali, tal paese, tal colonia, ia wahda autonoma. Essa naturalmente, autonomia, mish indipendenza, għalix kiku l-autonomia ija indipendenza, ma jistax ikollok situazzjoni fejn il-poter koloniali joħodlok il-kostituzzjoni li jkun ta' klura, kif fil-kasta Malta ġrat darba darbtejn tlieta. Ġifieri qed nitkellmu fuq ġlieda għall-autonomija, autonomija dejjem ikbar, autonomija kemm jista' jkun dejjem iżjed imħarsa, però finalment mhux qed nitkellmu fuq indipendenza li hija xi ħaġa differenti li nistgħu nitkellmu fuq aktar fit-tul f'xi programm ieħor. Il-ktieb tal-professur Andrew Vella, Storja ta' Malta, l-ewwel volum jitkellem dwar il-pożizzjoni ta' Malta fis-seklu 13. Jiddeskrivi il-Malta bħala post strateġiku u ċentru ta' konflitt bejn il-qawwa Aragoniża ibbażata fl-Ispanja u dik Anġevina ta' Franza. F'dan iż-żmien il-kummerċ ta' bil-fors kiber għax il-Mediterran kien f'gabbi xwini u ġfnata ħafna nazzjonijiet kollha jissieltu għall-ħakma u jfittxu li jiksbu sferi ta' influenza l-hawn u l-hemm bil-konsegwenza ta' serq fil-baħar u ħsarat fl-art bħalma sibu li ġara f'Malta fil-bidu tas-sena 1313 meta r-re Federiku t-tielet irrapporta lil ħuh Jack Buttini li wieħed furban Berlingeru Vella Naguto wara li seraq xi ħabsim minn Pantellerija baqa' ġej Malta għamel ħerba minn xi djar u kaxkar miegħu xi nies mill-gżira. Skont il-professur Henry Frendo fil-ktieb tiegħu Malta's Quest for Independence, Malta ta' żmien il-fewdu kellha l-ikbar awtonomija qabel ma bdejna nerġgħu ngawduha fi żmien il-ħakma Brittanika. Infatti fi żmien il-fewdu Malta kienet gawdi kemm mill-università kif ukoll mill-Konsilju Popolare. Charles Dunley, lecturer fl-Università ta' Malta, si jiżvolġilna aktar dwar dan. Mijiet ta' snin qabel il-miċja tal-Ordin ta' San Juan f'Malta, insibu li il-Maltin u l-Awċin diġa kellhom istituzzjonijiet li kienu jirrappreżentaw l-ħtiġijiet tagħhom jamministraw il-ħajja ta' kuljum hawnhekk u minn żmien għal żmien iresqu tal-bit u l-menti tal-popolazzjoni lokali li mmexxejja barranin. Wieħed jistħajjel li diġa fi żmien l-Arab f'Malta kien hawn xi forma ta' gvern lokali. Il-ġema jew miġema tal-imdina li aktarx li kienet taqdi din il-funzjoni. Taħt in-Normanni nindunaw mid-dokumenti li fadlilna li kien hemm kemm kunsill jirrappreżenta lill-Insara u ieħor jirrappreżenta lill-Musulmani f'Malta. U dan nafuħ għaliex kien hemm mument ta' konflitt fejn anke sar omiċidju u mbagħad iżjed tard ir-rejiet ta' sqallija ħafru l-komunità nisranija ta' Malta minn ħlas għandu li kellhom jagħmlu ta' kull sena bħala kastik. Iżjed tard insibu li Malta għawdex huma ggvernati minn kunsilli ta' ċittadini fuq l-istil ta' ħafna bliet fis-qallija. Il-terminu li kien użat dak iż-żmien kien università. Din m'għandhax taqsam xejn ma' l-università ta' studji kif nafuha llum, imma hija università jiġifieri terminu kollettiv li huwa maħluq biex jirrappreżenta l-interessi ta' kulħadd, ta' kull membru fil-komunità. U din kellha s-sede tagħha fl-imdina u kienet ta' ministra l-gżira ta' Malta kollha apparti il-kastell ta' Malbahar, kastell tal-Birguli wara sar magħruf bħala l-Kastell Sant'Anġlu. Fost ix-xogħol li kienet twetta din l-Università tal-Imdina kien hemm l-amministrazzjoni tal-affarijiet ta' kuljum minn saħħa tan-nies sa difiża ta' xtutna kontra l-furban. Funzjonijiet oħrajn kienu jinkludu ngħidu aħna mill-lakka ta' pane kienu jieħdu ħsieb il-piżijiet
u il-ċirkulazzjoni ta' muniti kif ukoll il-ġar ta' tabijiet kbar fit-toroq pubbliċi u il-ħakem li ma kienx elet mill-poplu ma kien maħtur mis-sultan kien wieħed mill-karigi waħda mill-karigi li kienu prerogattiva tar-re ta' Għalija li kien dejjem jippresiedi l-laqat tal-Università tal-Mdina. Uffiċjali ewlenin kienu l-ġurati li kienu eletti mill-poplu u kull raġel jew ġufni mhux biss abitanti tal-Mdina manke residenti fil-villaġġi differenti ta' Malta kellu sem fl-elezzjoni ta' kull sena għal dawn l-erba' ġurati fl-Università tal-Mdina. Importanti wieħed jgħid li għawdex kellha l-Università tagħha u l-Lud kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex kellhom l-istituzzjoni rappreżentattiva tagħhom. Iktar ma għadda żmien u gżejjer Maltin għaddew taħt il-kavalleri u mbagħad vjettar bdew il-kapitlu koloniali tagħhom, nibtet l-idea li din l-Università Medjevali ta' Malta li kienet tamministra dawn il-gżejjer kienet forma ta' kunsil popolari. Madankollu wieħed irid jgħid li fir-records medjevali tagħna imkien ma nsibu referenza għall-Università tal-Mdina bħala kunsil popolari u wieħed ma jkunx qiegħed forsi jinterpreta b'mod ġust l-Università Medjevali jekk iħares lejha bħala xi struttura demokratika f'sens modern. Tagħmel iżjid hawnhekk ukoll li l-gżejjer Maltin minkejja l-fatt li kellhom din l-awtonomija fit-tmexxija lokali għaliex kienu jamministraw l-affarijiet tagħhom stess kienu ferm il-bot milli jħadnu xi forma ta' sovranità. Mhux l-ewwel darba li Malta kienet timbih bħala art fewdali sabiex tiġi amministrata minn xi nobli fis-sem ir-re. Mhux l-ewwel darba li s-sidien ġodda ġabu sitwazzjonijiet ibsin għal Maltin. Mument diffiċli ħafna kien meta fl-1420 Malta għaddiet f'idejn Don Gonsalvo Monroy. Nisiltu minn ġdid il-kidba ta' Reverendu Professur Andrew Vella. L-loti tal-gżejjer tagħna l-ħakkiema Barranin kienet ta' saħħ tal-poplu kollu, iżda iżjed ta' erda għas-setgħana Maltin. Il-Maltin ma kienux jibqgħu jiddependu direttament mis-sultan jew viċere, jiġifieri milli jagħmlu sem sħiħ mir-Reġġju Demanjo, imma direttament kienu jaqgħu taħt dawk il-ħakkiema li kellhom is-seta' li jagħmlu bihom li jridu u li joġobhom. Hekk ġuridikament u politikament Malta kienet tinqata' mis-saltna għalkemm is-sultan bosta drabi kien ħalli fil-gżejjer rappreżentant tiegħu magħruf bħala Bajjulo jew Bajjulaċċjo biex ifittex l-interessi tiegħu irjali. Minn tmiem is-seklu 12 il-qudiem, il-gżejjer Maltin kienu f'idejn sensiela ma taqtax ta' sidien fewdali. Tibda minn numru ta' nies li kellhom kienu jgawdu mill-favuri tas-sultan tas-Għalija li kienu ħadu titlu ta' konti ta' Malta. Aktarx ta' nies il-Ġenwis dawn in-nies kienu stabbilew irwihom bħala pirati u mbagħad bħala ammirali tal-flotta tas-Għalija. Interessanti kif Malta għal xi żmien kienet il-bażi ta' wieħed minn dawn il-konti ta' Malta, il-konti Arrigo jew Enrico ta' Malta li kellu ambizzjonijiet anke li lin minn xtutna saħan sitra darba minnhom xi ħeta jnejh fuq il-gżira ta' Kreta. Interessanti kif anke wara li n-Normanni tilfu il-kontroll tagħhom tar-Renju u r-Renju għadda l-ewwel f'idejn l-Iżvevi u mbagħad iżjed tard f'idejn l-Anġevini, kien hemm perjodi twal ta' ħakma fewdali f'Malta. Għaldaqstant insibu li fis-seklu 14 hemm linja kważi ma taqta' xejn ta' sidien fewdali li kollha jittrattaw il-gżejjer Maltin bħala proprjetà privata. Dan il-proċess twaqqaf biss fl-1397 meta il-Maltin resqu talba quddiem Parlament Ġenerali tar-Renju li kien qiegħed jiġi organizzat dak iż-żmien fejn ġew irrintegrati mill-ġdid fid-demanju irjali jiġifieri waqgħu mill-ġdid taħt it-tmexxija diretta tar-re. Madankollu hemm episodju interessanti ħafna fil-1420s meta Malta u Għawdex ġew mirawnin fidejn kavallir Spanjol ta' nisel aktarx Kastiljan Gonsalvo de Monroy li xtrom għas-somma enormi ta' dak iż-żmien ta' 30,000 fjorin ta' Aragona. Interessanti kif Monroy teknikament ma kienx sit fewdali,
kien pjetarju ta' dawn il-gżir fis-sens li kien ħallas somma għalihom, imma s-sultan Alfonso il-Manjaminu żamm id-dritt li jifdihom lura. Interessanti wkoll kif il-Maltin ta' dak iż-żmien ħabirku biex jifdu l-gżejjer tagħhom billi ħalsu parti sostanzjali mis-somma huma stess. Din il-fidwa ta' Malta Għawdex mhix iżolata, imma tixbaħ ħafna diversi episodi oħrajn simili li kienu qegħdin jiġru dawk iż-żminijiet fi bliet oħrajn tar-renju ta' Sqallija, fejn belt wara belt qamet kontra il-ħakkiema kważi fewdali ta' dak iż-żmien u fdew lilhom infushom. Interessanti madankollu kif fi żminijiet iżjed riċenti eqreb lejna dan l-istess episodju ġi interpretat bħala b'mod romantiku bħala fidwa tal-bdiewa u bdejna nistħajluh bħala bħalik li kien l-ewwel kapitlu fi triq twila lejn l-indipendenza nazzjonali li ma kien xejn minn dan għax fil-fatt ix-xewqa tal-Maltin dak iż-żmien meta qamu kontra il-ħakma ta' Gonsalvo Monroy kienet l-ewwel li jeħilsu mill-oppressjoni tiegħu. S'intendi Monroy rid iġib lura il-flus li kien investa f'Malta Għawdex. U t-tieni nett li jaqgħu jgħaddu mill-ġdid taħt amministrazzjoni irjali. Ċertament din ma kienx ix-xewqa ta' mexxija politiċi Maltin moderni. Pjuttost ix-xewqa tal-politiċi moderni hija li poplu jikseb l-indipendenza tiegħu. Charles Dalli għalqinna l-ewwel programm fis-sensiela Il-Mixja għall-Indipendenza. Il-ġimgħa d-dieħla se naraw x'ġiegħel lil diversi komunitajiet jitolbu l-awtonomija u l-indipendenza. X'inhu huma l-iktar fatturi komuni? Kif dawn urew irwieħhom diversi movimenti internazzjonali fis-seklu 18? U x'kienet jiġri f'Malta f'dawk l-istess żminijiet? Ikkontribwew għal dan il-programm il-Professur Henry Frendo u l-Lecturer Charles Dalli. Mużika tal-ftuħ i celebration ta' Charles Camilleri. Ari Denis Mintoff. Il-Mixja l-Indipendenza għandu l-produzzjoni ta' Eric Montfort.